Zadini tukom 800 euro li jissarfu fi ċerwols tal-għażla tagħkom. U issa wasal il-ħin għax ta' tistennini drum roll lill-amana lil Destiny! Isma xnajna ta' diska tibni l-għek des. Hello. Kif inti? Alright, okay. Tajjeb ħafna, have a seat. Għom l-għdaw, eh? Għaw, nek istanka twadda bon faċċata, mux problema xejn. Mux problema. Hello. Ili ma nara għdaw. Komdu jew. Komdu? Ħafna. Tajjeb, imma zom, kiku għedin id-daru jisprobli kawn tiġan n-nħiz zarbun. Mux ħafna. Kont fi kamra tijaj bis. Għarabdejna. Għajdu daċċej di xin il-fissazzjoni li fil-kamra tijak ħat ma jista jidħol bizzarbun. Eħ, tafa di. Eħ, tgulli nafa, bella. Għandi fissazzjoni li fil-kamra tijaj, kull minn fil-dar ok, imma minn jidħol fil-kamra tijaj jirriti neħi zzarbun. Għaxin għosli, il-kamra tijaj għan l-unika private space fajti. Sewa. Allura nkun irriti nżomma nadifa, nanna nħin kollu taħsilili. Mux għek. Allura mbagħad mhux ħajġi xi ħadd tu jkun barra biż-żarbun. Ekku, naqbel. Isma dej, żiet minn mintu kont żgħira kont turi li tħobb daw l-affarijiet, kont tħobb tidher diġà ħa ngħidlek għax kont titla' fuq il-mejda pereżempju. Skont tagħmelhom mbagħad. Mizzetti ta' vera ta' Min zaħira, ma tanċi nħob nider, jek ta' finise, u tkun ta' flim personal ma nħobx nider. Le, ma mela, ma ta' najt tħob tider, ġifiri, mux ħat id-deja u din kamera, mux ek? L-esperienza l-mitni li ma nistax nid-deja nider u din kamera, sewa. Pero ħem min zaħira, kienu jidoqu li l-muzika, jow konna naraw li revision, għax da kanu għali, it's a family thing, u konna għabat nitlafu il-mejda, ituni xie spun, U ta' bat kanta, u ta' mill performance fil-dar. Ekku, isma, u meta qabel ma titla, per eżempju, fuq palk, inti vera tkun eċitata. Jifri anka meta tibda tara, kek tibda tara sil-fuq titla fuq tamel. Għandek xi ritwali imma li normalment tamel? Ġeneralment, ħafna mid-drabi qabel performance kbira taħraq, dejjem nagħmilha, però meta ikolli xi performance iktar tkun għall-qalbi nitlob L-ewwel ħaġa li nitlob in-nannu. Ekku. Għax kieku in-nannu dejjem kien ikun miegħi. Bla dubju vera. Oh, nitlob il-mulej, għax naf li qed iħarsu lejja, aw as in they're looking fuqi hekk iħarsu eżatt. Ma nafx tgħid bil-Malti. Iħarsu fuqi. Iħarsu fuqi. Kun qod nitlob, please mulej, ma ninsix il-lyrics, nannu hif, please fakkarhom li jekk niftak. Mela ġieli nsejt il-lyrics. Le, ma ta' fint bleċitament, tibda taħseb kollox. Jew please mulej ma naqax. Ekku. Għax jien vera galbuża. Mela żomm, jew nkunu onesti, tit ngħidu ilha. Mela, Qabel ma konna ħanamlu dil-bit. Mela, diġa konna bdejna l-programm u Destiny xin il-qajta fil-programm kienet ħataqa fuq is-set ta' ma Nicolo & Co. Allura erġajna minnija sewwa, erġajna minnija vera kienet ħataqa, vera kienet ħataqa. Isma' Des, jiena qaluli wkoll inti xarku ma jistgħu jippjanaw xejn bik, għax tinduna. Għax ma jafux jippjanaw. Eh, kif imma? Ek, ma jafux jippjanaw, eżempju skont, mhux ħanajt. Ma jafux jippjanaw such a certain extent, imma eżempju jekk nisma' komment jew nara xi ħaġa li hija differenti. Ejt battom. Imma per eżempju naf party, birthday party per eżempju inti tinduna bihom għax qaluli vera diffiċli biex naħbu minna. Ma u ma nafx kif mandunaj ċellu jien fil-fatt, ma nafx kif mandunaj li qed ħanamlu ċawelina intervista s-sorsi tiegħek. Nafjaw xi ħadd warajja. Kif taf? Kif indunajt? Mela, zo, ma skont ħankelmek daċċejn fuq il-qtajja, sinjura. Għax inti apparently vera tħobb tagħmel il-qtajja. Ara stitħa, ara daċċejn. Ma jnexxinix, ma jnexxinix. Il-ħofna ma jqsejja ħafna. U lil kulħadd teta' mela ġifieri lil tal-familja lil ħbieb. Ħafna vera. Minn għalhekk dan is-sors vera tajjeb. X'tagħmilhom, x'tagħmilhom allura? Eżin hekk affarijiet tad-daħq sewwa qatt ma was iċċajt ikun tad-daħq. Sewwa. Eżempju ma titi l-iktar li tiġi t-tija tal-mami, allura tiġi t-tija tal-rispett tiegħi. Kien ħobb noqbad ma ħax toqgħod tara reactions tagħha.
Mbagħad hekk you look back to għattejt hekk għandi memorja ħelwa. U ġieli pereżempju, eżatt, nanna, u ġieli pereżempju tgħidulhom li l-flight ġie cancelled ukoll. Gustuża! U tihom xi qata. Għalwili. Vera. U darba somilt meta ftaħt l-ilma tal-kamra tal-banju. Għallu li darba ftaħt l-ilma. ċmistija, noqtra l-għalom. U le, skin ġara da kiena. Dak kon, you know, hija kon men bejnitna 3 years. Allora tista' timmaġina kemm aħna close. Bux hekk. U dak konna din id-dar ma kenniex nagħmlu, kienet ġurnata, issa nitkellmu konna żgħar, kienet xi ġurnata fej jien ma kellix mużew u ma kellux mużew, allura konna d-dar ma kenniex xi sport jew mużika u konna d-dar u għedna x'ħan nagħmlu tipu x'aġa entertaining dejjem ma nsibux nagħmlu jeħan nagħmlu xi ħaġa. Ekku. Badna u lej żgħar ovvjament jien ikbar allura sens jgħid. Fimt, jien naħseb fija u jieni. Ekko, seppost. Insomma, għetlu jie, għetlu ħan għamlu xaħġa, għetlu tipo ħan nwadbu l-ilma fil-banju. U għadna għadbu l-ilma. Għadna għaraw l-ilma fil-kamra tal-banju u għamilni għal xi 4 sigħat straight. Najtu, għaw l-ilma, l-ilma, morru najtu, għaw l-ilma, u l-ilma, u jieġu jisibu l-kamra tal-banju. Mimlija ilma, xej, swimming pool għamiltu, swimming pool. U mbagħad għamilnija u dakinhar jiena kelli konsert. Terġa'? Kelli konsert filgħaxija. U nanna ma setax tiġi għax ħasbu li vera x'għandna xi ħaġa bl-ilma. Allura kellha toqgħod id-dar. Morna kulħadd ħlifin nanna, imma jiena bdejt ngħid jekk issa ħanejdilhom li aħna konna ħanħala u panic u punishment kbir. Għadd mela ma ngħid xejn. Qed issa issa naraw xi ġi morda l-konsert kantajt in-nonnu ovvjament ferħan ħajbu ħajtir. Eżatt. U msomma, u wasalna d-dar u rġejna minnija u mbagħad qabditna. Eġajt u għamiltu għat-tieni dar. Darba ma ħireġ biżejjed. Darba l-erba' sigħat. Għall-erba' sigħat terġa'. Għall-erba' sigħat xejn, xejn. Imma msomma il-bluwa taż-żgħar u tal-kun żgħar. U mela u mela, kemm kellek żmien? U allura. U mela allura sew għamiltu, żom tagħmluhiex intom tad-dar, ta' tivvintawx. Isma' des. Għasom, għan komplu nikbru għawnek, 12? Ma kellek xie 14? Le, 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 12. Sa 12, ok, 12. Għaxija kienet. Sewa, ok, ok. Bina uftiti għoran kompli ma Destiny, għamur għal waqfa għazira ta' reklami u Destiny għanda frazi li dejjem tajda meta tkun irrabjata u ħaj tajdinna xini wara dil waqfa għazira ta' reklami b'għawem. Ijad fil-kumpanija ta' Destiny dinija t-tini parti tal-program u qabel ma morna għal-riklami għat il-Destiny ċawe għat li l-kom illi Destiny għanda frazi partikolari illi tħob tajt meta tkun meta jitlaw l-ek des vera għandek frazi partikolari kuħat semmi li diġ tajt mela. Le, ġeneralment meta nkun irrabja tafna l-għu ħagġa li najt il-bisserjeta imma warren bisserjeta nibda nirreġa u nibda nidrom t-kelmu nix marriċ nkun nafxie iktar għax naqbatu nitlaqlem nibda zejna, tkelmuni ġalluni bikwieti. Diki ħalluni bil-paċi, nibda tajdilo bil-paċi. Veru, vera, mela li ħalluni. Tkelmuni x-liktar li najt. Tkelmuni. Kunti tek daqxajn ħin waqtek sa' kem tikkalma nassu. Xin kella, jinn naħseb li meta tkun fil-ħin tal-moment. Jisek tejta fajt li ma t-ixtiqx tejt. Allura, nipreferi ma jkellim niħat, ma nejċej, nirrelaxi għambat, nitkellem. Eżat, eżat, ekku. U xeriz il-ħagġa li tal-mobile dejjem silent il-mobile inti des? Bejnitna jena daqxajn bħalek u kol, sa' u għajna jdejjaqni bis-sound. Nkun irridu silent il-mobile. Vera, il-mobile tiegħi kważi dejjem silent ikun. Allura, meta jippruvaw iċemplulek jew jaqbduk jew ikollhom bżonn xi ħaġa urġenti minn għandek, ma jsibukx. Dej wieħed u ieħor. Dej wieħed u ieħor. Imma il-mami ma tistax tgħidha dik għax il-mami jekk ma sibniex fuq il-kol titla' tajjat u tħanxar u twerża. Ew, qed tara le qed nixfuk Alexja salilek ukoll għax Alexja vera kienet is-sors tiegħi tajba, għax kemm qatli affarijiet fuqek, qatli ħafna affarijiet. U biex tibda tipprepara hekk pereżempju dest x'ikem middum? Mela jena għatu kas, għampo ġik f-situazzjoni sewa, fit-tminja t-titlaq mid-dar. Fit-tminja t-titlaq mid-dar. Nibda l-istis u.
Jinnaf xi seba'. Okay, għax jina smajt li tħalli aktar għall-axħar. Jien ħalli għall-għalek. Sija, mux bizzejiet, kun ti tizziet ma nafx, hija ma nafx kem id-dum id-dur. Kem nindum naqra. Eħe, xarek nasum make-up. L-ewel xawer. Umbat irrit nimsaħ wiċċi sew, umbat nibda l-make-up, xarri l-axħar. Umbat xie t-tilbes u mdaw. T-tottara, xarri. Xeja, day in the life ma destiny għet namlu għawnek. Mela sija mux bizzejiet, mela hija jibda xsiblu daqxajn qabel. Veru, veru, għandi bżon. Mami, tajjeb għattila, għat li jisli tajdila di, għattila. Għaxsebda għaxajn għabe. Isma de, sina verat nħu għasim nitkellem, mija kimma għadda l-ħin, ta? Għadda diġa. Ġifiri ħadna pjaċira, għasrajtu. Mela, mela, ekku, ekku, speċa minn bil-waqa, jaħasra kienet ħelwa dik, ma jistaw xeraw għat-telespettaturi. Le, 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 maġara ċej kbir, ver, ma weġġaj. Għaxu għajt fil-verita. Kont senaqa, fashion galbuza ħafna. Fashion fall, fashion fall, ekku. De, zina għantik daċċaj rigali tal-li ġejta u nektina għatmijaj. Għandek ola chocolate and vanilla cereal, grazzi għal Paul and Waters. Għandek u koll ktib, grazzi għal Horizons. Pjanta, grazzi għal Innovative Greens. U għandek selezzjoni ta' fwija minn fejta għazel ta' ditta pari, grazzi għal Paul and Waters. Issa, illu mandi għalik des Romantic Princess, jew inkella Romantic Love. Lima, biex nkun onest għaddi ma' xammejthom xejn, ġifieri ma tantx nistanejn hekk fid-deċiżjoni, iżjed isek mill-kaxxa li tgħid. Ħana jgħidlek jiena sweet inħobba ġifieri. Sewwa. Naħseb nimmaġina li lavna iktar. Daqsxejn iktar. Daċin ikta kif? Hardcore. Hardcore? Ok. Ġifri naħseb princess. Għamur għal princessi. Anka jenek naħseb skont il-sounds taħħaw. Mela, il-romantic princess hija tiegħek dez, grazzi minn ġdida li kont miegħi. Jiena ħana il-program billi ovvjament nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi għal xari, grazzi lil Hair by John Nakazzo Pardi, lil Liz minn Bat Wellness Studio għal kura ta' wiċċi bi prodotti dermaloġika, grazzi wkoll lil Chic Med li joħdu ħsiblili, il-Makeup Factory by Diane Nicolage, Vigo Menswear għal ħwejja u anka lil Teżor għal ġejjellerija. Dak kien kollox minnaħa tiegħi, nispera li ħadtu gost flimkien ma' Destiny, jiena narkom darb oħra dejjem wara l-aħbarijiet tas-7 u nofs fuq 1.